Il-familja ta' Daphne Caruana Galizia għandha fiduċja sħiħa fl-Ispettur Keith Arnaud, l-investigatur ewlieni fil-qtil ta' Daphne Caruana Galizia f'Ottubru tal-2017. Iddikjara dan ir-raġel ta' Caruana Galizia, Peter Caruana Galizia, meta xied f'kawża kostituzzjonali li fetaħ is-suspett mandant fil-qtil, Jorgen Fenech, kontra l-Ispettur Arnaud. F'Novembru li għadda Fenech talab li l-Ispettur Arnaud jitneħħa mill-investigazzjoni għax allega li dan qrib tal-ex Chief of Staff, Keith Schembri. Iżda fix-xhieda tiegħu Peter Caruana Galizia qal li hu u l-familja għandhom fiduċja sħiħa fl-Ispettur Arnaud. Xied li dakinhar tal-qtil kien l-Ispettur Kurt Zara li qallu li martu kienet mietet. Qal li tkellmu magħhom l-Ispettur Zara, Arnaud u l-Maġistrat fid-dar tagħhom fil-Bidnija. Caruana Galizia xied li f'dawn is-sentejn u 4 xhur kellhom diversi laqat mal-Ispettur Arnaud. Qal li sa Ottubru li għadda kellhom diversi laqat mal-Ispettur qabel ġie arrestat il-middleman Melvin Thoma u n-negozjant Jorgen Fenech. Quddiem l-imħallef Lawrence Mintoff xied ukoll l-Ispettur Nicolas Vella mill-iskwadra kontra l-ħasil ta' flus. Xied li Thoma kellu impjieg ma' kumpanija relatata mal-Istat u dwaru għaddejjin investigazzjonijiet tal-Pulizija u inkjesta maġisterjali. L-Ispettur Vella qal li għaddejja investigazzjoni wkoll dwar l-allegat leaks mill-investigazzjonijiet tal-Pulizija brabta mal-qtil. Xied li fl-2017 l-Assistent Kummissarju Ian Abdillah ħatar żewġ spetturi tal-Pulizija sabiex jinvestigaw dawn l-allegazzjonijiet. Fis-seduta ta' tlieta, l-avukati ta' Jorgen Fenech għażlu li ma jagħmlux aktar mistoqsijiet fil-kontroeżami lill-Ispettur Arnaud. L-Ispettur Arnaud ilu mill-2017 jinvestiga dan il-qtil bil-għajnuna tal-FBI u l-Europol u waslu għall-arrest tal-allegat 3 eżekuturi, il-middleman u s-suspettat mandant. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.